Dik li kellha tkun serata ta' ċelebrazzjoni spiċċat imtappna minn inċident sfortunat illi seħħ fil-gazin tal-banda San Gabriel f'Ħalbalzan li jinsab fi triq il-kbira biswit il-Knisja. Kien għal-ħabta tad-9 ta' filgħaxija meta nstemaw 3 esplużjonijiet minn kamra li tinsab fit-tieni sular ta' dan il-gazin u wara deret daħna kbira. L-inċident jidher li seħħ meta skont il-pulizija sploda xi materjal pirotekniku illi wassal biex indarab raġel ta' 43 sena li joqgħod Ħalbalzan stess. Dak il-ħin fil-gazin kienet għaddej attività kulturali u mal-nies semgħu dawn is-sejjes qawwija ħarġu kollha jiġru l-barra. Fil-post issejjaħ tim mediku membri tal-Protezzjoni Ċivili u membri tal-Explosive Ordnance Disposal sabiex jiġi żgurat li jitneħħal kull periklu li seta' kien hemm u tingħata l-assistenza medika lir-raġel li weġġa'. Huwa ttieħed l-Isptar Mater Dei għal aktar kura fejn aktar tard ġie ċertifikat li weġġa' serjament minħabba ħruq estensiv ġismu u li jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-Maġistrat tal-Assa Claire Stafford Zammit ġiet informata bil-każ u ħatret inkjesta. Filwaqt l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Net News insab informati li r-raġel li weġġa' huwa persuna involuta sew fil-festa tal-lokal, festa li se tiġi ċelebrata l-ġimgħa d-dieħla fid-9 ta' Lulju. Nies minn Ħalbalzan qaluna li l-gazin f'dan il-perjodu jkun qed jipprepara għal bidu tal-festa u l-ħruġ min-niċċa li se ssir nhar it-tnejn li ġej. Iżda dan l-inċident ħarbat xi ftit dak li kien programmat mill-Kumitat tal-Banda. Fil-fatt f'post fuq il-medja soċjali l-gazin San Gabriel avża li l-gazin għalissa se jkun magħluq f'waqt li tħassret l-attività li kellha ssir lejl it-tlimnarja.